għax dak li qed jippropon il-Partit Nazzjonalista li rnexxu l-kol flimk li jikkuntrasta ma dak li qiegħed iseħħ illum, jikkuntrasta li tnajt ukoll ma dak li qiegħed li ħajjagħmel il-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Kulħadd jiftakar li l-Partit Laburista kien tela blajta tal-meritokrazija, lajta li tista' ma taqbilx magħna u tista' taħdem magħna. U llum dan ix-xenarju għandna li l-Partit Nazzjonalista, l-Partit Nazzjonalista bil-Bexxejti jew Simon Busuttil li qiegħed jwieħed politika fejn jassigura li ma jirnexxux il-ftit, jirnexxux il-kol. Din Ottubru li ġej minn ftit tal-ġimgħa oħra l-attività politika fil-pajjiż qed tibda tirranka għax inkunu bdejna noqorbu lejn elezzjoni ġenerali. Jien naħseb dinha l-isfida kbira li għandu l-Partit Nazzjonalista. L-Partit Nazzjonalista illi fix-xhur li ġejjin qed ikompli jkun oppożizzjoni b'saħħitha, però wkoll qed ikun il-gvern alternattiv. Bħalissa l-partit għaddej internament bi preparazzjoni ngħid intensa fejn kulwet waħda minnha il-deputati, in-nies, l-uffiċjal tal-partit għaddejjin bi-proċess fejn jibdu nfasslu allura l-idejat, il-viżjoni, il-proposti għall-elezzjoni ġenerali li ġejja. Aħna rridu nkunu viċin in-nies. Inutli nitkellmu fuq politika jekk dik il-politika ma tkunx viċin in-nies. Inutli nitkellmu fuq politika jekk dik il-politika ma tkunx politika li tirrifletti dak li qed iħossu n-nies.